Il-Gvern nieda konsultazzjoni mas-suq għall-iċċekkjatur tal-ortografija u l-grammatika tal-Malti. Dan se jwassal biex il-lingwa Maltija ikollha l-iċċekkjatur tagħha fuq pjattaforma diġitali bħal lingwi oħra internazzjonali. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Kultura José Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Herrera qal kif din il-konsultazzjoni se twassal biex il-lingwa Maltija tibqa' ħajja u tiżviluppa fera diġitali. Pass kbir il-qoddim. L-unika ħaġa li nieqes minnu l-sin Malti huwa it-teknika moderna, fis-sens li m'hemmx pjattaforma ta' intelligenza artifiċjali ta' teknoloġija biex tippromovi l-lingwa tagħna. Min-naħa tiegħu l-uffiċjal li qed joħsieb din l-inizjattiva flimkien moħrajn għal kif din il-konsultazzjoni se tagħlaq sal-aħħar ta' Ġunju u wara se jsir rapport sabiex jaraw li dan l-iċċekkjatur ikun tal-ogħla livell. L-għana ħari huwa li jkollna pedamenti sodi u li jkollna soluzzjoni fl-aħħar li nistgħu nintegraw fija soluzzjoni tiktar imma tkun dak li għandu x'jaqsam mal-lingwa Maltija tkun isma' minn hemmhekk ħireġ l-uffiċjali ħanejdu hekk.